Nerġa' nilqgħakom għat-tieni parti tal-video, tal-ewwel video li qegħdin nitkellmu fuq it-tiġrib ta' Ġesù fid-deżert għaliex niskuża ruħi l-ewwel net tal-qtuħ li kelli lej l-aħħar tiegħu ma nafx ir-raġuni li jinqata il-video jista' jkun il-memory kienet full. Però iddeċidejt li nagħmel it-tieni parti li ma tantx ħadd iħdilna ħin biex inkomplu ħalli il-messaġġ ikun lest kompletament u ma niqfux fl-aħħar tiegħu lampa u stampa kif fil-verità ġara. Konna wasalna minn Mattew kapitlu 8 vers, skużawni, Mattew kapitlu 4 vers 8 fejn jgħidilna u għal darb'oħra x-xitan ħadu miegħu fuq montanja għolja ħafna qegħdin nitkellmu għal Ġesù. U rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom. U qallu dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxtieħed tadurani. Mela, x'inhu huma dawn is-saltniet tad-dinja illi x-xitan ura lil Ġesù? L-ewwel nibda huma dak li taf toffri din id-dinja. X'taf toffri din id-dinja? Materializmu illi xi darba kollu qatt jiġi fix-xejn. Qiegħed jitkellem mhux biss fuq il-materializmu immanka fuq il-flus li nafu il-flus huma parti importanti ħafna għal bniedem dejjem jekk jutilizzhom sewwa. Is-sarnet kollha tad-dinja huma l-pjaċiri tad-dinja, id-divertiments franat tad-dinja. U ix-xitan dak kien l-iskop tiegħu sabiex Ġesù iwarrab għajnejh minn fuq il-pjan talla illi kellu għalih. Il-moment li inti bħala bniedem għax aħna wkoll niġu ttantati u niġu ċċallenġjati b'dawn l-affarijiet aħwa. Biex inneħħu għajnejna minn fuq il-mulej. Il-moment li nitfgħu għajnejna fuq il-materjaliżmu ta' din id-dinja fuq il-finanzi ikun hemm periklu kbir illi nistgħu inneħħu għajnejna minn fuq Alla, minn fuq Ġesù Kristu. Ġesù stess jgħidilna fil-ktieb ta' Mattew, fil-ktieb ta' Mattew fejn jgħidilna ma tistgħux toġbu lill-Alla u lill-flus. Hawni. Fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 6 vers 24 ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien għax jew ikun jobot lil wieħed u jħobb lill-ieħor jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lill-ieħor. Ma tistux taqdu l-Alla u l-flus. Issa ħanikkoreġi daqsxejn l-affarijiet għal forsi għal min fehma ħażin. Ma tistax taqdi l-Alla u l-flus ma jfissirx li l-flus mhumiex importanti. Il-flus huma importanti. U li inti tkun sinjur, li inti kollok il-flus, Alla m'għandux xejn kontra tiegħek għax inti sinjur. Il-moment li inti ġib, il-materializmu li għandek, il-ġid li għandek, il-finanzi li inti għandek, qabel Alla, il-moment li tagħmilhom primarji fil-ħajja tiegħek, hemmhekk issa Alla għandu kontra dan l-aġir. Għaliex? Għaliex f'dak il-moment inti poġġejt il-finanzi u l-ġid u l-materializmu tiegħek idolu fil-ħajja tiegħek. U nafu li Alla huwa Alla għajjur illi ma jridx illi jaqsam il-glorja tiegħu ma' ħadd. Kif tgħid il-kelma b'Iżajja stess tiegħu. Il-glorja tiegħu ma jaqsama ma' ħadd. Alla jrid illi primarjament fil-ħajja tiegħek ikun hu. U lal finanzi u lal ġid u lal materializmu u lal rikkezzi huma x'inhuma li huma l-istess ħaġa bażikament ma jridek illi inti tpoġġihom l-ewwel. Il-bniedem illi jrid jew jixxennaq biex jistana hemmhekk qiegħed fil-periklu. Għaliex mhux li kollu l-flus qiegħed fil-periklu, imma l-mument illi inti issa sirt sinjur m'intix ħadd tibqa' hemm ċans kbir mhux dejjem huwa l-każ, mhux bil-fors huwa dan. Imma hemm ċans kbir li ma tibqax tiddependi iktar fuq Alla. Il-mument illi inti
għandek bżonn xi ħaġa, tiddependi l-għajx tiegħek fuq Alla, kollox tiddependi fuq Alla, issa l-moment li inti sir sinjur jista' jkun li int ħadd itbiegħed mit-talb għax mhux ħajkollok bżonn titlob il-Alla u turi lill-Alla li inti tiddependi fuq. Apparti jekk ukoll il-flus jista' jkun li tant jillidjawk lej materjaliżmu biex inti tixtri materjaliżmu li dan l-istess materjaliżmu tant joħodlok rasek illi tispiċċa hemm twarrab il-Alla mill-ħajja tiegħek u l-Ministeru il-pjan li huwa għandu għalik jiġi mkisser u fallut u jiġi fix-xejn. U hawnhekk iridu noqogħdu attenti ħafna. Anka meta nfittxu ċertu xogħlijiet biex naħdmu x'imkien xi drabi rridu nkunu wise u dejjem irridu nkunu ħsieb qabel ix-xitan. Għaliex jista' jkun li jiġri mhux dejjem huwa l-każ, imma jista' jkun li jiġri illi ix-xitan iressaqlek ġob wara li inti tagħti ħajtek il-mulej fejn dan il-ġob ħataqla lira qawwija bih. Imma dan l-istess ġob tant ħajħodlok ħin illi laqqas ħajibqalek ħin għal Alla. Inti il-moment li inti ħadd dan ix-xogħol dan il-ġob u taf illi ħajħallilek lira sewwa. Ħallilek daqxej flus sowa, għax li jirajila l-isparixiet, inti tibda taħseb illi dan il-ġob ġej minn Alla. Għara s-sax ta'n il-mulej, x-ġob ta'n il-mulej, ma fil-verità Alla mu ħajtik xejn illi ħajkollu, mu ħajtik xejn illi ħajkollu battalja bieħ, fil-sens, xirrit, bġin fil-ser ruħi. Alla ma ħajtek xej li lilek kif ixkellek ir-relazzjoni li inti li Alla jrid li jkollu miegħek. Jekk ix-xogħol li inti għandek għalkemm qed iħallilek lira tajba, imma qed tinduna li żvijak minn mal-mulej, m'għadekx tqatta' ħin mal-mulej, m'għadekx titlob, m'għadekx taqra l-bibja, m'għadekx tistudja l-bibja, allura għandek bżonn tiċċekkja sewwa jekk dak il-ġob li inti qiegħed fih hux verament kien ġej minn Alla jew le. Ix-xitan irid jagħmel minn kollox biex ineħħilek il-fokus minn fuq Ġesu Kristu. U inti tibda tara l-ammont ta' flus li ħad tibda ddaħħal b'dan il-ġob il-ġdid li għandek u bla ma taf inti tkun dieħel naqra biex tinqabad f'dik in-nassa li hija fuq mbagħad tkun diffiċli biex toħroġ minnha. Sa mhux dejjem huwa l-każ. Jista' jkun li wara li titwilet minn ġdid Alla jgħidlek ġob sewwa. Imma mhux ħajtik ġob illi ħaj jikkompeti miegħu. Għaliex Alla ma jrid xejn u ma jrid il-ħadd li jikkompeti miegħu. U jekk taf illi l-ġob li inti sejjer fih għalkemm ħataqla l-flus tajbin, forsi taf minn qabel illi ħajrikjedi ħafna xogħol, ħajrikjedi ħafna ħin, ħajrikjedi ħafna għejja, mhux biss fil-ġisem imma anke mentalment. Allura ngħidlek itlob fuqha u ħsibha sewwa qabel ma tagħmel il-pass. Għaliex il-ħajja ta' din id-dinja tgħaddi, il-flus kollha warajna tinħalluhom, ir-rikkezzi u x-xalar u d-divertiment u l-materjaliżmu kollox warajna tibqa', imma din il-ħajja malaj tgħaddi u aħna lan tagħna huwa li nġemmgħu teżori fis-sema u mhux fuq dil-art. Aħjar ngħix ġurnata b'ġurnata eż isħuti, aħjar nikola u naqlaħħa milli għall ħares qatt inkun nitlef is-salvazzjoni tiegħi minħabba illi x-xogħol illi issa għandi tant ħadd li rasi li laqqas baqali ħin laqqas għal komunità. Ma baqali ħin għal xejn eżis issa. U hemmhekk hija l-periklu illi naqra kun għall ħares qatt qbadt inniżla biex tiġi biex terġa' tmur lura d-dinja ta' meta kont mingħajr Kristu biex ngħidlek. Dawn kollha nagħti jomlok, allu dawn kollha nagħti jom lilek jekk tinxtieq tadorani, il-kelma tadorani mhix li qod tinżel għal kubtek toqgħod sejjer hekk ta'. Il-kelma tadorani tfisser illi sottomess, issa inti tkun sottomess lejja, illi inti issa se tkun obbidjenti jew inti ħaċċedi għal dak li jiena qiegħed nordnalek. Dik tfisser sottomess, dik tfisser tadorani hija ima. Ima li inti tkun obbidjenti lej min. Alla wkoll iridek tqimu li tfisser iridek tkun obbidjenti lejh.
Alla ħaj ridak imu biex inti tkun obbedjent leħ. Ix-xitan u koll ridak imu billi inti tkun obbedjent leħ. U tkun obbedjent leħ faċli. Mux billi tajdlu jena ħankun obbedjent leħk. Imma tkun obbedjent leħ billi inti twarra pil-kelma talla u tażel dak li huwa ta' din id-dinja. Illi fl-aħħar mill-aħħar mu ħajħalli lek xejn. Daw kolla għallu natijom lilek jekk tinxteħet ta' dorani. Jekk tinxteħet ta' dorani. Imbagħad għallu ġesu itla xitan. Għax hemm miktub li l-mulejja li tiegħek għandek ta' dura u lilu bistaqdi. Isimgħuni, fil-ktib tal-Luqa, fil-ktib tal-Luqa jekk min issejjer żball fejn jgħid illi meta x-xitan ġarrab lil Ġesu. Fejn hawnhekk jgħid l-baħt ix-xitan meta tem iġġarabx l-mulejn għal tiegħek. Sejt flimma Vanġelu edha fejn jgħidlu x-xitan illi daw is-saltnit li qed tara ġew mod jagħlilu u jiena nagħtihom minn irrid. Meta ġew mod jagħlilu il-mument illi Adam u Eva waqgħu fid-dnub, ix-xitan ħata fid-dinja taħt idejh. Il-bniedem, il-mument li waqgħu fid-dnub Adam u Eva taw l-autorità li huma kellhom fuq ħafna affarijiet fid-dinja issa tawa lid-demonju. Għalhekk Alla jgħid lil Adam is-salart hija misħuta minħabba fik. Il-mument illi inti tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu, inti tkun ħrixt minn taħt dak id-dominju tad-demonju u issa dħalt ġejt sottomess lej Alla. Issa inti sirt iben Alla. Issa Alla jirrenja fuqek mhux iktar id-demonju. Għalhekk importanti li inti tagħżel il-Ġesu Kristu, għalhekk importanti ħafna għaliex mingħajr Ġesu Kristu inti għadek taħt is-saħta, għadek maqtuħ minn Alla. Saħta dik tfisser li inti maqtuħ minn Alla. Aħna nerġgħu biss ninnaqdu m'Alla permezz ta' Ġesu. Meta fetaħ ħajdeh Ġesu fuq is-salib, aqadna reġa' m'Alla l-missier u reġa' għamilna paċi miegħu għaliex minħabba d-dnub tagħna aħna infridna minn Alla u konna maqtuha minn Alla. Jiġifieri eżi sħuti, għatu ħajjitkom il-Ġesu Kristu ħbib tiegħi jekk għadkom ma tajtuħx ħajjitkom, ħalli toħorġu minn taħt idejn id-demonju. U titħlu fil-paċi ma' Alla li titħol biss permezz ta' Ġesu Kristu fil-paċi ta' Alla. Ġesu qal li x-xitan vers 10, imbagħad qallu Ġesu itla x-xitan. Meta inti tiġi tempted b'ħafna ħsibijiet, uża l-awtorità f'isem Ġesu Kristu Satan nikmandak titla. Get behind me Satan in the mighty name of Jesus Christ. U dejjem ftakar x'tgħid il-kelma ta' Alla, mhux tgħid l-opinjoni tiegħek. Xtejt l-opinjoni ta' sħabek, jista' jkun anke ta' xi religjuż illi ma jafx xi tgħid il-kelma tagħha u għax Alla jifhmek, Alla jħobbok u Alla xorta ħajsalvok, xorta tmur il-ġenna aqra x'tgħid il-kelma, għaliex għami jmexxin lami tnejn jaqgħu fil-ħofra. Jgħidlek imbagħad ix-xitan ħallih telaq. Sama reġa' wasal il-mument li reġa' mar jittantaħ. Ix-xitan ħallih telaq u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Mela jennu taw ħaġa, il-moment li Ġesu għadda minn dik it-tentazzjoni qawwija, kien imġarrab dak il-mod qawwi, kien hemm barka qiegħda tistennih. Il-moment li tela x-xitan ġew l-anġli Alla bat l-anġli tiegħu ibirku lil Ġesu. Ħalleluja. U l-istess inti wara li tiġi tempted, jekk qed tiġi tempted bħalissa, jekk qed tiġi ttentat, ftakar illi wara li telef din it-tentazzjoni hemm barka tistennik, hemm bib miftuħ jistennik. Ibqa' sod fil-mulej, ibqa' sod fil-kelma tagħha, ftakar x'tgħid il-kelma tagħha, ta' għax tnassis tal-għadu u ftakar din l-iktar ħaġa importanti. Il-mument li inti twelit minn ġdid, issa inti twelit minn ġdid biex twettaq il-pjan tagħha f'ħajtek, mhux iktar il-pjan tiegħek personali immissa l-pjan tagħha. U inti ħajkollok l-akbar premju fis-sema meta titlaq minn din l-art. Illum eżi saħwa ħanieqa f'qgħu, ma nieħux iktar fit-tul. Ħanqafgħu, nispera li tallimna xi ħaġa, nerġa' nfakkarkom sabiex tagħmlu subscribe il-YouTube channel li jġib l-isem ta' The Time is Short 7 u xxerjaw il-videos, eżi saħwa, xxerjaw il-videos ħalli jisimgħuhom aktar nies.
ħalli mhux biss titbirku intom imma intom stess meta tixxerjaw video jisimgħu ħadd ieħor taf illi jista' jkun dak il-video li inti xxerjajt salvajt ruħ ta' tħajja tal-mulej forsi ruħ li kienet mitlufa. Nixtieq naqlaq talba jekk inti għadek qatt ma ċċettajt il-Ġesu Kristu fil-ħajja tiegħek issa stess huwa l-mument li taċċetta l-Ġesu, jekk inti tmut il-lejla ma tax fejn inti sejjer, issa huwa l-mument li inti tgħid il-Ġesu, Ġesu hija f'ħajti u kun is-sejt u s-salvatur tiegħi, aħfilli d-nubieti kollha nitolbok mulej, aħsilni bid-demm mażis tiegħek mulej Ġesu u imlini bl-Ispirtu Santu. Ejdu Ġesu, illum nistiednek kun is-situ s-salvatur tiegħi għamel bija dak li trid. Ġesu poġġi fuq it-tron tal-ħajja tiegħi, għandi bżonn kaxxina midneb u għandi bżonn salvatur. Nitolbok Ġesu biex twettaq il-pjan li inti għandek għalija fil-ħajja tiegħi. Għatini l-grazzja li qattu għattiżjed ma nibqa' l-istess iżjed, imma nimxi l qudiem biex insir nafek aktar. Insir nafek aktar u insir naf il-kelma tiegħek aktar. Għatini din il-grazzja. Qiegħed nitolbok Ġesu f'isem, qiegħed nitolbok missier f'isem Ġesu Kristu. Ejdu Ġesu, jiena nemmen fik li inti mitt għalija fuq is-salib. U wara tliet ijiem irġgħet qomt minn bejn l-ewwied. Salvani mulej marriċ imur l-infern. Ikollok ħniena minni. Għatini l-grazzja li minnhom il-qudiem nitwieled minn ġdid. U ngħix għalik tul ħajti kollha. Jekk inti għandek it-talba bil-qalb, ibda qra l-Bibja kuljum. Imqar chapter wieħed minn Mattew, Ġwanni, Mark, Luqa, minn fejn trid, aqra mqar kapitlu wieħed u għamlu personali fuqek daqs li kieku Alla qiegħed jgħidu lilek dirett. Tkellem mal-mulej kuljum sibħin biex titkellem mal-mulej, sibħin biex tirringrazzjah, sibħin biex tfaħru. U ixxieraħ f'komunità Kristjana fejn tiġi mgħallem il-kelma tagħha. Jekk ma tax fejn għandek tmur, ikkuntatt jani messaġġ privat u nkun nista' bil-grazzja tagħha nigwidak u norik fejn għandek tixxieraħ f'komunità Kristjana fejn tiġi mgħallem il-kelma tagħha. Il-bqija ħadd gost ħafna magħkom, nerġa' nkun magħkom jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla sa dakinhar nawguralkom. Il-paċi maqom, il-mulej berikom, u lejlet tajjeb. Ciao, ciao.